Lejt it-tajjeb. Illum 9 ta' April nilqgħu il-ferħ li jgħixu d-dixxipli tal-Mulej wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Nilqakom għal din il-quddiesa f'Ħatti Lejt immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt Valletta. Mulej, int tassew qomt mill-mewt u se tibqa' ħaj għal dejjem fostna. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina ta'
Risem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. On this happy Easter morning, I would like to greet all our English-speaking guests and other people from other lands who are visiting our islands. We will pray in our native language, Maltese, but you can follow the liturgy in the booklets in a number of languages, including Latin, if you would like to. Ħuti eżis bil-misteru tal-lejt aħna ntfinna ma' Kristu fil-Mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Gloria in excelsis Deo. Amen.
nitolbu. U Alla illum biblek il-waħdin il-mewġiet meluba u inftaħtinna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija. Tafu kif Alla ikkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. U aħna xut ta' dak kollu li jagħmel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-ewda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel, lilna, li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u niġdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra tad-nubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-mulej. Dan u l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu nitannaw fih, Alleluja. Flimkien? Faħru lil-mulej għalixu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu li Israel, għal dejjem it-tiba tiegħu. Flimkien? Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet wejħeġ ta' ħila, ma muċi ma nibqa' ngħix u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Il-ġabla li warbu l-bennejja saret il-ġebla ta' xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan
العجب في عينينا. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ma tafux li ftit ħmira ittalla l-aġna kollha, tnatfu mill-ħmira l-qadima ħalli tkunu aġna ġdida kif intom bla ħmira. Il-ħaruf tal-għid tagħna li hu Kristu hu maqtul. Namlu festa mhux bil-ħmira l-qadima, anqas bil-ħmira tal-qerq u tal-ħażen, imma bil-ħobs bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-kelma tal-mulej. namlu mela festa fil-mulej.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni kif kien għadu ġlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk tilqet tiġri għand xmun Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kienu ħobb Ġesu u qaltilhom qalgħu lill-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel mqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel mqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel lejn il-qabar daħalu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma fehmux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Namlu festa, mhux bil-ħmira l-qadima, imma bil-ħobs bl-ħmira. Din hija l-istedina li għamel l-Apostlu missierna San Pawl lilna f'dan il-jum qaddis tal-Għid. Hija l-istedina l-ewwel nett li nifirħu li nagħmlu festa, li niċċelebraw il-qawmin tal-mulej Ġesu, ir-rebħa tiegħu fuq il-mewt u d-dnub. U jgħidilna kif. L-ewwel juża tixbiha fin-negattiv, mhux bil-ħmira l-qadima. Il-ħmira l-qadima għall-Apostlu missierna San Pawl issir ġbija tal-qerq u tal-ħażen. Ta' dak kollu li hu korrott, ta' dak li huwa minfuħ bis-supervja u bl-arroganza. Mhux dik il-festa tagħna. Lanqas m'għandha tkun il-ħajja tagħna jew l-istil tagħna. Il-mulej bil-misteru tal-Għid tiegħu inaddafna minn kull ħsieb li aħna ħjar minn ħaddieħor. Li aħna l-uniċi li għandna dritt niġġudikaw il-ħaddieħor jew li nikkundannaw il-ħaddieħor. Jalla in-nefħa tal-ħmira l-qadima tiġi msoffija mill-qalb tagħna. Mhux dan l-istil ta' Ġesu. Anke meta inti fis-sewwa tkasbarx, tiddisprezzax, tajjarx. Nagħmlu festa mhux bil-ħmira l-qadima, imma bil-ħobs bl-ħmira tas-safa u tas-sewwa. Il-ħobs bl-ħmira għal San Pawl huwa s-sinjal tal-umiltà ta' Ġesu,
ma fiex in-nefħa li tagħti l-ħmira. Hija il-ħobża maġuna mit-tqiq u l-ilma mingħajr l-ebda sinjal tal-passat għax il-ħmira dejjem hija parti minn għaġna qadima. U hija wkoll sinjal ta' bidu ġdid. Il-ħobż bla ħmira kien preskritt minn Mosè meta il-poplu ludi ħareġ mill-jasar u bħeffa kbira rid jimxi għal ħelsien tiegħu. Jalla fil-qalb tagħna ikonna din il-ħeffa biex neħilsu minn kull tip ta' skjavitu, minn kull tip ta' jasar u naslu għal ħelsien ta' vera. Il-ħobż bla ħmira huwa l-ħobż tas-safa tal-qalb li tifhem, li taraf, li tħossu tgħader, taħdem għall-ġustizzja fis-sliem u l-verità, imma dejjem bl-imħabba. Għax il-ħobż bla ħmira li rikmandanna San Pawl għall-festa tal-Għid huwa il-ħobż tas-safa u tas-sewwa. Fih m'hemmx gidba, m'hemmx għerq, m'hemmx reba, m'hemmx vjolenza. Ejjew nitolbu llum il-grazzja bl-interċessjoni qawwija ta' Sitna Marija biex aħna u nagħmlu festa l-ħaruf tal-Għid tagħna li hu Kristu, li hu maqtul imma wkoll irxu xtat. Aħna ngħaddu anke fil-ħajja tagħna mill-ħmira l-qadima tal-arroganza, dnub, il-vizzi, għal-ħmira, għal-ħobż bla ħmira tas-safa u tas-sewwa. I would like to share a few words in English for our friends. St. Paul in the second reading today invites us to celebrate the mystery of the resurrection of our Lord. And he uses the image of the unleavened bread, the bread that Moses prescribed to the people of God on their way out of Egypt, out of the slavery of Egypt, to the freedom of the promised land. It was a bread without dough, without leaven, because it had to be baked in great haste. And St. Paul says we need to celebrate the Paschal Lamb who has been slain, but we need to use the unleavened bread of purity and righteousness. And so let us pray as we celebrate the mystery of Easter, the resurrection of our Lord, that we are freed from any haughtiness, any attitude of arrogance that makes us despise other people, think that we are the only righteous ones. And let us pray for the gift of purity in humility, of righteousness in truth. I would like you to follow, and if we can pray together in Latin, the Creed, our profession of faith. In the booklets, it's at page 40 and 41.
Credo in unum Deum. Patre omnipotentem, factorem celi et terrae, visibilium omnium et invisibilium. Et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, Et ex Patre natum, ante omnia saecula. Deum de Deorum et de lumine, Deum verum et Deo verum. Genitum non factum, consubstantialem Patri, perquem omnia facta sunt. Qui propter nos homines, et propter nostram salutem, descendit et celis. Et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est ia pro nobis, sub Pontio Pilato, vastus et sepultus est. Et resurrexitentia die, secundum Scripturas. Et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris. Et iterum venturus est cum gloria, judicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et Spiritum Sanctum Dominum, et vivificantem, qui ex Patre Filioque procerit. Qui cum Patre et Filio simul adoratur, et cum glorificatur, qui locultus est per prophetas. Et unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam, Confidearum baptisma in remissionem peccatorum. et expecto resurrectionem mortuorum, Et vita venturi seculi. Huti eżis id-dawl tal-għajt jimla l-ħolqin kollu. Għax nemnu fir-rebħa ta' Kristu ejjew inresqu quddiem il-missier il-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu għal-Knisja mqazza ta' Alla biex il-missier ta' Ġesu Kristu mqajjem mill-mewt u ħajja għal dejjem iżomma sħiħ fl-istqarrija tal-fidi vera u jsaħħaħa quddiem it-tentazzjonijiet u kull tiġrib. Dominum deprecemur. Nitolbu għal-Papa Franġisku
biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu għall-jiem tal-imħabba iwettqu fil-missjoni tiegħu u jdawlu biex iwasslilna r-rieda ta' Alla għalina. Dominum de Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan li u Manswet, jgħinhom jaħdmu dejjem għal ġid veru taċ-ċittadini u jeħlishom minn kull qerq, abbuż tas-seta u egoiżmu. Dominum de Nitolbu għal-morda u l-moribondi biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-ħażen u l-mewt ifarraġhom fit-tbatija tagħhom u jimlihom bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Dominum de Nitolbu għal-foqra u l-batuti biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu għani fl-imħabba jagħtihom kull ma jeħtieġu u jwassal il-karba tagħhom lil ħuthom. Dominum de Nitolbu għall-imam din biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu iben obbedjenti iwassalhom għall-lena bla qis sal-għaqda sħiħa miegħu u jibdilhom biex jaħdmu dejjem għall-imħabba u slim. Dominum de Missier li fil-qawmin minn bejn l-imwiet ta' ibnek Ġesu, għamiltna wliedek, isma' din it-talba tagħna biex ngħixu dejjem bħala wlied id-dawl u wlied il-qawmin mill-imwiet bi Kristu Sidna. Alleluia,
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Qalbna qawwija bil-feħ tal-għajt, se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq, nerfa'hom lejn il-mulej. niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iż-żaffer akbar inxandru f'dan il-jum li ġie fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja. Bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-għawit tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Sweet
Bil-ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhom lok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir. Għal-ġid tagħhom u taqrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma u jresqu t-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet. Inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giuseppe u tal-apostli u l-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna. Il-qa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofruilek fisem dawk li jogħġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom b'dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tun kollha kemm tiegħek, wettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħal-ħobs fl-idejn qaddisa u imbirka tiegħu, refajnieh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr birek tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem
u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u slim, ilqaħħom bħalma oġbok tilqa' l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarmu bil-ġisem qaddis ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda taslim. Ħenna li jom mulej u għati li l-om u lil-dak kollha li jistrieħu fi Kristu, ilena, id-dawl u slim. Linna u kol midinbin għaddejja tijek, li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tijek, għatina sem fil-xirka tal-qaddisin apostli u martri tijek. Giovanni, Stifnu, Mattija, Barnaba, Ignazju, Alessandru, Marcellino, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tijek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġiju glorja dejjem ta' dejjem. Ejju nitolbu kif għallimna u nidna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li jintrit fi għant li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu.
Dawnu l-ħaruf ta' Alla, dawnu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Amen.
nitolbu bil-grazzja u t-tjiba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li jinġedditta bil-misteru tal-għajt u wassala fid-dawl tal-qawmien għal-ħajja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu, iħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. U li ġedditkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet, iwettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom li fakkartu l-passjoni tal-mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-għajt, taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Item issa est, Halleluja, Halleluja. A happy Easter. Buona Pasqua. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa tal-lum f'ħatti lejt. Qabel intemmu din ix-xandira, ninformawkom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt se jkun għall-beħ. Min jixtieq jakkwista minn qabel dan il-ktieb bit-tagħlim tar-raj spiritwali tagħna u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' Ħabib. Mill-ġdid nawgura 8 qaddis lilkom u l-familji kollha tagħkom.